Żewġ deċiżjonijiet tal-Awtorità tax-Xandir li jikkonċernaw il-programmi Xarabank u Bondi Plus ġabu reazzjonijiet sa min-naħa tal-PBS. Fil-jiem li għaddew, l-Awtorità kienet ordnat lill-PBS biex jagħti 15-il minuta lil mexxej Laburista Joseph Muscat biex iwieġeb għal dak li kien qal il-Prim Ministru fil-programm Xarabank tal-ġimgħa ta' qabel. Fit-tieni deċiżjoni tagħha, l-Awtorità ordnat lill-PBS jagħti 10 minuti lill-Partit Nazzjonalista biex jirrispondi għal dak li qal il-membru parlamentari Franco De Bono fuq il-programm Bondi Plus tal-ġimgħa li għaddiet. Deċiżjonijiet li jurtaw l-ixxandir tal-Istat, tant li l-PBS ħareġ stqarrija jgħid li dan huwa pass lura fix-xandir f'pajjiżna u attakk fuq l-indipendenza editorjali tal-istazzjon. Il-PBS sejjaħ l-attitudni tal-Awtorità bħala li ma tagħmilx sens ġurnalistiku u akkuża li qed titbiegħat minn mudelli adottati fid-dinja ħilsa kollha. Ix-xandir tal-Istat appella lill-Awtorità biex tmur lura għal prassi li tqis il-bilanċ u l-imparzjalità fuq l-iskeda kollha tal-istazzjon u mhux fuq programm wieħed.